fl-opinjoni tagħna ħanitkellem ċaru tont jiena m'għandix kantunieri, kienet eċċessiva, ma kienx hemm għalfej tibbutta hekk għax fl-aħħar mill-aħħar ikkoopera. Vera kienet eċċessiva, però dana mhux li qala xi xebba jew li baqgħu ituh eċetera, fil-fatt huma raw li telamba u li beż eċetera u baqgħu mixin mill-biċċa tax-xogħol. Kienet naċċentwata vera mhux daqqa, imma ibbuttaħ minn spaltu ma l-ewwel waħda żelqitlu jdejh għax kien imxarrab u ma t-tieni waħda poġġeħ bil-qiegħda lil dan il-bniedem. Deret isa xi daqqa ġew iċċu eċetera. Irid ngħid li dan il-persuna barranija ma għamel l-ebda rapport. L-uniformi ġiet paljazza. Letteralment, da mhux jarak bir-rispett kollu u ġennen dan u tela jilbesu kollox ta' leda baqa' jom u jitlaw iċċu l-fuq u juri l-parti tiegħu u l-mutetti kollha. Letteralment titwaqqa każ-żufjett. Min jitħaq, min jitċaċra, min jitkaza, n-nies. Mbagħad għax ikun hemm naqra aċċentwazzjoni ta' buttatura, Malta kollha titqum fuq tagħha. In the meantime ukoll irdu ngħidu illi kien hemm rapport ieħor fl-istess ħin ta' bniedem mitluf minn sensieħ ġewwa ċivil stess. Kien hemm priorità maġġuri, ma mhux tħalli l-bniedem jibqa' jom arwin, dan għamlu ħin twal. Jikkommitjaw miegħu biex dan jitla, ġieqgħu u ma tantx tal-pulizija u ġennan u tal jiġri jew xi ħaġa daqgħet jom u jitqalleb u jibu żolotja.